Bdiet l-aħħar fażi tax-xogħlijiet fit-triq Żabbar li taqqat iż-Żejtun ma' Żabbar. It-triq se toffri ambjent isbaħ u vjaġġar aktar sigur. Il-Perit Joseph Gallia spjega li x-xogħol jinsab f'livell avvanzat. Bħalissa għaddejjin ix-xogħol ta' tqaxxir tat-triq bi preparament għal asfalt ġdid. Waqt dawn ix-xogħlijiet kien hemm konsultazzjoni sħiħa ma' żewġ konsilli lokali kemm ta' Żabbar kif ukoll taż-Żejtun biex naraw li nsolvu l-problemi li dejjem kienu hemm. Il-ħaddiem indirizzaw il-problemi tal-arar l-ilma tax-xita issa se jinħażen għall-bdiewa tal-madwar. Ħanamlu reservwar ġdid għal ġbir tal-ilma biex inkomplu nsolvu l-problema tal-arar li kien hawn u dak l-ilma ħajintuża biex insaqqu s-siġar li hawn, is-siġar li ħanżidu. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Lul innota li l-proġett jinkludi tħawil ta' siġar u arbuxelli. Xogħol għaddej il-ħin kollu, flaxijiet, anke filgħodu skont ovvjament ir-rispett kollu lejn ir-residenti u anke l-komunità li tgħix fl-inħawi. Fi żjara lix-xogħlijiet, il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li din it-triq hija eżempju ċar tal-viżjoni li għandu l-Gvern biex it-toroq li kienu jintużaw mill-karozzi biss issa joffru anki spazju sigur għal min jimxi jew juża mezzi oħra ta' trasport bħal rota. Il-proġett li hu l-ewwel tal-inizjattiva vja l kulħadd mistenni jitlesta fi ftit ġimgħat oħra.